L-ewwel konċistorju straordinarju ta' dan il-pontifikat intemm b'ieħor diġà skedat għal tmiem Ġunju. Il-170 kardinal preżenti taw il-fehmiet tagħhom dwar il-karattru missjonarju tal-Knisja, is-sinodalità u rispons tal-Knisja għal kriżijiet fid-dinja bħal Venezuela. Kien hemm l-impenn ukoll li żewġ temi li ma ġewx ittrattati, ir-riforma tal-liturġija u r-riforma tal-Kurja Rumana ma jintesewx. Ix-xewqa għal dawn il-laqgħat kienet tal-kardinal infushom li enfasizzawha qabel l-aħħar konklavi. Rapporti fil-midja qalu li l-Papa ħa noti u segwa b'attenzjoni. Fil-bidu tal-laqgħa nhar l-Erbgħa huwa kien ċar dwar l-irwol tiegħu. Sono qui per ascoltare. Hija hawn biex nisma' din id-dikjarazzjoni tal-Papa taqbel ħafna mat-tweġiba li l-Kardinal Mario Grech tal-TVM News meta mistoqsi kif janalizza l-ewwel xhur ta' dan il-pontifikat. Papa Leon huwa bniedem li huwa kalm ħafna, tajjeb, jisma' ħafna, taf ftit kliem, tajjeb, u ċar fil-viżjoni tiegħu. Il-Papa qal il-kardinali biex ma jresqulux aġendi personali imma l-vuċi tan-nies, appella għall-għaqda u wassal il-messaġġ li firdiet fil-Knisja igerxu lin-nies. Mal-kardinali, il-Papa Leon 14 ikkonferma li f'Ottubru 2028 fil-Vatikan ser titlaqqa l-ewwel darba assembleja ekleżjali li l-organizzazzjoni tagħha hija fidejn is-segretarjat tas-Sinodu immexxi mill-Kardinal Mario Grech. Laqa tal-isqfijiet biss imma lek assembleja ekleżjali li fiha jieħdu sehem rappreżentanti tal-poplu tal-la kullu kemm huwa, allura isfijiet, saċerdoti, reliġjużi u lajċi. Għalfejn biex anke hemmhekk aħna nagħmlu ċelebrazzjoni u naraw x'inhuwa l-frott tal-Ispirtu fid-dawl tad-dokument tas-Sinodu u dak li huwa tajjeb jiġi kundivis mill-Knisja kollha kemm hi. U jekk ikun hemm bżonn nitalmu u nikkoreġu ċertu linji li jistgħu jkunu aħjar. Il-Kardinal Grech qal li wara sinodu li da maddej 3 snin, is-segretarjat issa jrid imexxi l quddiem fażi oħra fejn id-dokument maqbul irid jiġi tradott f'għażliet pastorali fil-knejjes lokali. Kompla jispjega li din is-sena kull djoċesi għandha tara kif ser tapplikah hi. Waqt li s-sena d-dieħla jiltaqgħu f'livell ta' kontinenti ħalli jaqsmu l-esperjenzi tagħhom meta ġew biex iwettqu d-direzzjonijiet li ngħataw mis-Sinodu. Fl-aħħar ta' din il-fażi l-Assembleja Ekleżjali li semma l-Papa, il-meta sentejn oħra rappreżentanti tal-Knisja kollha jiltaqgħu fil-Vatikan.